Ir-rapport tal-Kumitat Manival huwa rapport li għal tħassib fuq il-kredibilità tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'dibattitu fil-Parlament dwar il-Brexit. Adrian Delija tkellem b'mod speċjali fuq dan ir-rapport tal-Kumitat Manival fejn elenka wkoll il-fatt li dan ta' rapport qiebes li jikkundanna l-istituzzjonijiet ta' Malta dan b'riskju li pajjiżna jiġi blacklisted. Għal darba oħra, sfortunatament, jagħtina rapport negattiv li jikkundanna l-istituzzjonijiet tagħna u l-abbiltà tal-gvern illi ikollu l-abbiltà li jiġġieled il-ħasil tal-flus. Jekk il-gvern ma jirnexxilux fil-ftit xhur li ġejjin li juri li qed jagħmel biżżejjed jwettaq u jirnexxielu jagħmel dan biex dan ir-rapport ma jasalx li jiġi konfermat f'wieħed konklusiv. Jittieħdu l-passi li Malta titniżżel u tiġi blacklisted. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija appella biex il-Gvern Malti jkun ċar f'dak li qed suppost jagħmel biex iħares lil Maltin mill-impatt ta' Brexit u staqsa wkoll dwar in-nuqqas min-naħa tal-Gvern f'dan ir-rigward u se tagħmel Malta mingħajr is-sapport tar-Renju Unit lejn pajjiżna anki fl-Unjoni Ewropea. U meta aħna qed niddefendu lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea biex nissalvagwardjaw il-leġiżlazzjoni tagħna fl-Ewropa, dejjem sibna mir-Renju Unit alleat. Jekk ir-Renju Unit joħroġ, il-Gvern kif qed jaħseb għal dan. Adrian Delija qal li fl-aħħar xhur iltaqa' ma' numru ta' negozji li għadhom ma jafux x'impatt se jħalli fuqhom Brexit. Jiena fl-aħħar xahrejn intqajt mal-fuq minn 1200 negozju żgħir. Ftit minn dawn in-negozji jafu l-effetti illi ħajkollhom fuq in-negozju tagħhom dawn iċ-ċirkostanzi varji. Allora l-ewwel ħaġa li nitlob lill-Gvern li nesiġi mill-Gvern hu illi it-tliet xenarji possibbli inkunu fhimnihom imma jkollna ċertezza illi n-nistana ċittadini tagħna dawk li partikolarment jintereshom ikollhom informazzjoni ċara fl-eventwalitajiet kollha. Adrian Delija laqbel sostna li dal-impatt jaf iħalli daqqa fuq l-impjiegi u negozji Maltin fejn jekk ma tittieħedx azzjoni immedjata mill-Gvern hemm riskju li wħud jispiċċaw bla xogħol. L-informazzjoni, is-support u ċ-ċertezza ta' dak li ħajjiġri fit-tliet ċirkostanzi. Jekk hawn xi ħadd li għandu negozju mar-Renju Unit,